Il-Kunsill Lokali tas-Siggiewi qed jippjana proġett ta' snin li ġejjin sabiex jinbnew multi-purpose hall għall-Anzjani, night shelter għall-Anzjani u Dementia Day Centre. Dan tħabbar mis-Sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Żammit waqt laqgħa tas-Sindku fil-Parlament. Jispjegat li ċ-Ċentru Ċiviku tas-Siġġiewi diġà jilqa' fih diversi servizzi għall-komunità. Fil-2012 beda jopera id-Day Centre għall-Anzjani. Minn din il-binja jopera il-Kunsill Lokali, id-Day Centre, il-Berġa tas-Saħħa, jingħataw servizzi soċjali, jingħataw diversi korsijiet u l-binja tintuża wkoll anke mill-laqdiet lokali tas-Siġġiewi biex jorganizzaw attivitajiet tal-komunità. Il-Kunsill Lokali diġà ġab permess għal bini ta' night shelter f'parti oħra taċ-Ċentru Ċiviku. Ftit jimilu f'dan ix-xahar stess, ġibna wkoll il-permess mill-Awtorità tal-Ippjanar biex inkunu Kunsill Lokali illi jagħmel night shelter għall-anzjani fil-binja tiegħu. Il-Kunsill Lokali beda diskussjonijiet mal-awtoritajiet biex ikun l-ewwel Kunsill Lokali li minn barra proġett ta' night shelter għall-anzjani jibni wkoll fiċ-ċentru ċiviku tiegħu Dementia Day Centre. Il-viżjoni tiegħi għall-lokalità tagħna ma taqafx hemmhekk u diġà bdejt id-diskussjonijiet mal-awtoritajiet biex minn barra night shelter fis-snin li ġejjin napplikaw ukoll għall-permessi biex ikollna multi-purpose hall għall-anzjani li fiha l-anzjani mhux biss imorru id-Day Centre imma meta m'hemmx id-Day Centre jistgħu wkoll jiltaqgħu u jissoċjalizzaw f'dik il-parti tal-binja meta l-Kunsill Lokali jkun miftuħ. U allura nħeġġu lill-anzjani biex flok joqogħdu fis-solitudni tad-dar tagħhom ikunu jistgħu jiġu anke fil-Kunsill Lokali u jqattaw ħin hemmhekk fl-ambjent li jkun tajjeb għalihom. Però aktar importanti li napplikaw ukoll għall-permessi biex ikollna Dementia Day Centre fil-lokalità tas-Siġġiewi u li tkun parti wkoll miċ-Ċentru Ċiviku tas-Siġġiewi. Dan huwa proġett li jkun l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu li jkun qed jagħmel Kunsill Lokali. Fid-diskors tagħha fil-Parlament, Alessia Bsajla Żammit tkellmet ukoll dwar l-impenn tal-Kunsill Lokali li jkun viċin kull settur u viċin kull ċittadin ta' kull età. Fakret li l-Kunsill Lokali waqqaf Kunsill Lokali ta' tfal li qed iħeġġeġ li tfal ikunu attivi fil-komunità. Fil-waqt li waqqaf għal darb'oħra Kunsill Lokali taż-żgħażagħ. Fis-seduta tal-Parlament Alessia Bsajla Żammit fakret li l-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi approva b'mod unanimu mozzjoni li hija resqet biex jitwaqqaf is-Siġġiewi Youth Network li se jkun forum tal-għaqdiet taż-żgħażagħ fis-Siġġiewi. Dan il-forum tal-għaqdiet taż-żgħażagħ se jitlaqqa l-ewwel darba fix-xhur li ġejjin.